Saint Teresa of the Roses, I will come to you each night, near the altar in the chapel. I will pray by candlelight. Saint Teresa of the Roses, won't you kindly hear my prayer? Give your blessings to my sweetheart and the love that we both share. Won't you guide us and protect us through the years that lie ahead? Won't you fill our hearts with sunshine on the day that we are wed? You're the little flower of heaven, guiding all who come to you. Saint Teresa of the Roses, I know you'll make my prayer come true. Jien Sister Teresa insellimlek u nilqek għal programm ieħor Santa Teresa tal-Bambin Ġesu tkellimna. Insejħu fostna Trinità Qaddisa żem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispiritu Santu. Amen. Ngħidu din it-talba issemmija u Alla tiegħi. Irrid inqiegħed it-tama tiegħi fik biss. La darba inti tista' kollox ħajjoġbok tnissel fruħi din il-virtù li nixtieq. U sabiex nikseb din il-grazzja mill-ħniena blaqis tiegħek, irrid intenni ta' sikwiet o Ġesu ta' qalb ħelwa u umli għamel lil qalbi bħal dik tiegħek. Din semmija talba preferita ta' dil-qaddisa li qed nitkellmu fuqha. Teresina kienet dejjem titlob il-mulej biex tkun kapaċi tqiegħed it-tama tagħha fih biss. Fil-fatt fl-aħħar programm li għamilna waqt li bdiet titkellem moħta Pauline qaltilha kont qiegħda naħseb oħt li jeħtieġ li nkun twajba ħafna, mimlija tama u nistenna li l-maħbub Ġesu jiġi għalija bil-paċenzja u bl-akbar ħlewwa. Naraw semmija x'se tallimna ġdid illum. Kien għall-aħħar ta' Lulju u din il-qaddisa f'mument minnhom tgħid lill-oħta Pauline dan il-kliem. Fuq l-art sibt għena u ferħ, sema warsa tajt, iżda biss fit-tbatija, għax hawn tassew sofrejt ħafna. Jeħtieġ li dan tara li jkunu jafuh l-erwieħ. Sa mill-ewwel tqarbina tiegħi oħt, sa minn meta tlabt lil Ġesu jibdilli f'imrar il-faraġġ kollu ta' din l-art. Dejjem kelli xewqa kbira li nsofri. B'dana kollu ma kontx naħseb li nagħmel midbatija lena tiegħi, din kienet grazzja li natat li wara. Sa dak il-waqt kienet bħal xrara moħbija taħt l-irmiet u bħal żgħar fuq siġra li fi żmienhom isiru frott. Iżda meta bdejt nara dawn iż-żarat jaqgħu waħda wara l-oħra, jiġifieri tgħidilna Teresina, inħalli li ninfex fi dmuħ kull meta kellix insofri, qed li l-nifsi bniket u staġib. Qatt ma jiena semmuri lem minn ħafna xewqat. F'xi ħin ieħor qalet lil Pauline, illejla meta qed li t-tabib dekornier jaħseb li għad għandi xahar ieħor jew iżjed ukoll, xi ngħix ma niżilta b'xejta. Xi kliem divers mill-bieraħ meta qal li kelli nkun midluka biż-żejt tal-griżma f'dak il-jum stess. Dan Teresina tajt f'dak il-jum stess għaliex il-griżma tal-Lourdes issemmija ma kienx tingħata bħalma tingħata llum, ma kien tingħata biss propju fl-aħħar mumenti tal-ħajja ta' dak li jkun.
Dana kollu tajt Terezina bqajt paċi profonda. Xijot, jekk qed nibqa' għal żmien twil fuq dil-art. Jekk insofri ħafna u dejjem iżjed, ma nibżax, għax Alla jagħtini l-qawwa u qatt musejjer jitlaqni waħdi. Din kienet it-tama tagħha li Alla qatt mu se jitlaqa waħdu. U allura inti qed tismani, forsi tinsab iħta sodda, ġo wheelchair, tħossok waħdek ma jifmukx. Ftakar din is-sentenza li qed tgħidilna Terezina llum. Dur lej u għajdlu iva mulej, jiena naf li inti musejjer titlaqni waħdi qatt u tħoss paċi ġewwinija verament. Pauline tajt imbagħad il-qudiem qedtilha, jekk issa tgħix għal żmien twil, ħadd ma jaqbad tard aktar, weġbitni. Xi jkun ġara b'daqshekk? Tista' ma tifhimnix id-dinja kollha. Dan huwa dak li dejjem xtaqt u dak li ma jifmunix. U dan naf żgur li se jibqa' sal-aħħar ta' ħajti. Il-qaddisa tkompli tgħid, Alla għamel dak li rrid jagħmelu. F'din il-ħaġa ħawat lil kulħadd meta qalilna qatt niġi bħal ħalleel f'siegħa li ħadd ma jkun qiegħed jaħseb fiha. Jien hekk nemmen. Eżis semmija, se nibdew ix-xahar ta' Awwissu 1897. F'dan ix-xahar ta' Awwissu il-Qagħda Ġenerali tal-Qaddisa baqgħet stabbli. Ħlief li bdiet bagħti biex tieħu nnifs. U fil-15 ta' Awwissu bdiet tħossu ġieħ kbir f'ġenba tax-xellug. Billi t-tabib Dekornier kien ħalla li żjieq għal ftit mistrieħ, issejjaħ it-tabib Lanil li kien miżżewweġ il-kuġinità Jean Guerin. Dan iddikjara li l-marda tat-tuberkulożi kienet laħqet l-istadju finali tagħha. Fit-22 tax-xahar Swor Therese marret Allar, hekk li l-mewt kienet tidher fil-qrib. Għalhekk fl-aħħar nofs tax-xahar dawn il-ħsibijiet li qegħdin naqraw propju hekk f'dawn din l-iskeda tal-qaddisa li ġabbret oħta Pauline isimha għax sa tgħid. Juru pazjenta ta' sabar kbir li ma setax ikun ħlief frott ta' mħabba kbira. Fl-aħħar jiem tax-xahar jidhru s-sinjali ta' wġieħ fiżiku l-aktar qawwi u fl-istess ħin it-tentazzjonijiet kontra l-fidi ma waqfux. Iżda propju f'dan kollu tidher ir-rieda tal-azzar tal-qaddisa biħsiebha wkoll Marelli Simgħawwa fil-ħtiġijiet tal-oħrajn f'din id-tbatija tremenda u moħħa fl-oħrajn. Kif jiġdu il-5 sittri li kitbet bil-lapes bid-tbatija kbira. Għax Terezina għandha ħafna kitbiet u anka diversi jittri. Ejjew naraw fl-ewwel ta' Awwissu sa tgħidilna Pauline. Sa tkellimna dwar il-grazzja kbira li kienet irċevit qabel din Terezina meta kienet għadha twur il-quddies, meta l-ktieb tagħha tal-quddisa qed tgħidilna Pauline kien ingħalaq fejn kellha Santa ta' Kristu fuq is-salib din li minnha baqgħet tidher biss meta ngħalaq il-ktieb lid minfuda ta' Ġesu. U Pauline tgħid qalt li oħt ma rridx li dan id-demm hekk għażiż jintilef. Ngħaddi ħajti kollha rrid niġbru għal ġid tal-erwieħ. Din hija l-grazzja li kienet irċevit fil-Katedral ta' San Pietru fil-parroċċa tagħha din tiġi f'Lulju tal-1887. L-għada, fil-ħin tal-matutin,
Dwar il-manuskritt ta' ħajjita, Terezin qalt li wara mewti oħt m'għandek titkellem ma' ħadd fuq il-manuskritt tiegħi. Qabel ma jkun ippubblikat m'għandekx titkellem fuqu li f'mal-Madre Superjura. Jekk timxi mod ieħor, id-demonju juża aktar minn nażba waħda sabiex ifixkel ix-xogħol ta' Alla, xogħol ta' siwi kbir. Għax fl-ewwel nofs ta' dan ix-xahar ta' Wissu din il-qaddisa turi bi kliema li kienet bħal qiegħda tħoss li wara mew tal-manuskritti tagħha kellhom jagħmlu ġid kbir lill-erwieħ kif fil-fatt nafu li jagħmlu, kif qed jagħmlu lili u lilek anki f'dawn il-programmi. Dritt bdew jagħmlu l-ġid malli deru fil-beraħ taħt l-isem ta' storja ta' ruħ. Għanna palissa dak spiċċajnieh fl-iskedi li għaddew, palissa qed nagħmlu l-ktieb li jġib l-isem Santa Teresa tal-Bambin Ġesu, tkellimna l-aħħar ħsibijiet tal-qaddisa 6 xhur qabel ma mietet minn April sa Settembru. Terezin imbagħad qalet, issa ma jiena sejra nikteb xejn aktar. O kemm jiena marida. Għax taf, hawnhekk Terezina bdiet tieqaf, titkellem bil-mod. Miegħek qed taqta' l-kliem għax propju din il-qaddisa ma setetx titkellem minħabba l-qtieħ ta' nifs li kellha. U komplet, tassew li talaqni, nistenna però sakemm irrid u. Isimgħu se tgħidilna. Kemm qal tajjeb Alla, fid-dar ta' missieri hemm ħafna majjar. Vers bil-Vanġelu ta' San Ġwanu ġveru. Teris qalet din minħabba li kien hemm saċerdot li kien qiegħed jagħmel xi mortifikazzjonijiet mhux tas-soltu. U żiedet, ngħid għalija nażel li nitħarreġ mod ieħor fil-mortifikazzjonijiet tiegħi u mhux b'dawn il-ħwejjeġ li jdejquk daqshekk. M'għandix ħila nżomm f'sikti b'dak il-mod. U Pauline tgħidilna l-għada kien hemm kwistjoni fuq xi ftit silġ. Li bkejt minħabba fiha tgħid Pauline u staqsejta jekk kellix ħtija jien u biex tfarraġni qaltli. Int oħt, int dejjem iġġib ruħek bi ħlewwa kbira, le mhux int qaltilha. Wara ftit, biex naljena tgħid Pauline staqsejta, qiegħda taħseb fuq iż-żewġ ħutek missjonarji u ġbitni, qabel kont naħseb fuqhom ta' sikwiet, iżda minn mindu mrad daqshekk fuq xejn ma naħseb wisq. Pauline tkompli tgħidilna. Wieħed minn dawn iż-żewġ ħuta missjonarji Alphonse Roland dan qabel ma ordna saċerdot mal-missjonijiet barranin ta' Pariġi fl-1896 kien talab lil Madre Gonzaga tagħtih waħda mis-sorjiet bħala oħt spiritwali tiegħu l-Madre tagħtu lil din il-qaddisa. Dan iltaqa' ma' Suor Terese fil-Monasterju tal-Iżżejjer fit-3 ta' Lulju 1896 u xahar wara telaq lejn iċ-Ċina minn fejn baqa' jiktbilha. Wara ġi lura fi Franza fl-1909 Terezin kienet ġamejta. Fil-fatt dan il-missjonarju ra il-glorifikazzjoni tal-qaddisa sa ma ġiet dikjarata patruna tal-missjonijiet kollha kattoliċi. Issa dan il-missjonarju tkompli tgħidilna Pauline kien weda li jqaddes qudiesa għaliha fil-miliet tas-sena 1896. U kienet qiegħda tgħid li kemm ħaditha bi kbira meta ma setax iżomm kelmtu. Però Teris tgħid qalet u jiena kont hekk maquda fi ħsiebi ma' din il-qudiesa ferħ kbir propju f'dak il-waqt. Fuq din l-art xejn ma huwa żgur oħed.
it-tnejn ta' wissu u Pauline tajt settila. Nixtieq ikun żommu qalbek bħalma żammejna dik ta' Madre Gonzaga. Din Madre Gonzaga kienet il-fundatriċi tal-monasteru tal-Iżje. Qalt li Therese, għamel li trid oħt. Jien ma jibdilt il-fema tajt Pauline, għax l-istess ħsieb ta' dan ma kienx jinżilli u għettila b'kollox. Deret niktet fuq hekk, bdejt nara nifhem x'kienet qiegħda taħseb. Kien ikollna niċċaħdu minn dan il-faraġġ li hi ma kienitx sejra tagħtini bis-saħħa ta' xi miraklu. Aħna konna nafu li ġisimha ma kienx se jibqa' sħiħ wara mewta. Mbagħad din Tereżin daret qalt li oħti Pauline tiegħi, inti l-fema tiegħek tibdilha wisq f'ħajt intbaħt b'dan ħafna drabi. Konna qegħdin nitkellmu mbagħad tajt Pauline dwar kif ma jagħtux wisq każ tat-taħriġ fil-virtujiet moħbija. Qalt li Tereżin, dan huwa li laqatni fil-ħajja ta' San Ġwan tas-Salib huwa reliġjuż dan li jidher inqas minn wieħed ordinarju. Mument ieħor din Tereżin qalet, m'għandix xi xewqat kbar li mmur is-sema, inkun ħinja iva li nsibni hemm u dak kollu. Fuqi ma jkunux jistgħu jgħidu mietet għaliex ma setax tmut. Diġà għedtlek, oħt li skont ma nħoss fija jien is-sema rrid. Iva rrida s-sema iżda. Il-grazzja kisbet il-ħakma ta' dak li nħoss fruħi. U issa nista biss intenni lill-Alla u hawnhekk eżis semmija din il-qaddisa settenni l-aħħar strofa minn poeżija li kitbet istessa, xi kitbet diversi poeżiji wkoll. Nisimgħu għax sa tajt. Għal żmien itwal irrid ngħix mulej jekk din hija x-xewqa tiegħek. Fis-sema miegħek irrid inkun jekk dan lilek jagħtik kull gost. L-imħabba in-nar tas-sema pajjiżi qatt ma tieqaf li temni. Xi jgħoddu l-mewt jew il-ħajja. Lena waħdini tiegħi u biss li nħobbok. Dik kienet ix-xewqa tagħha li tħobbu li tagħmel biss se issemmija dak li jritu. L-għada kien hemm uħta ċelin fil-kamra u qaltilha, Therese, f'din id-dinja oħt kollox jgħaddi u koll it-tarbija, meta tajt it-tarbija qed tajt għalija nfisha. Kienet li żar fost il-familja u issa kienet baqgħet b'dan il-laqam it-tarbija. Issa din uħta ċelin kienet qiegħda tbus riġlejn il-kurċifiss ta' Therese. Therese rata qaltilha, mhux qiegħda timxi fuq it-talim tat-tarbija ġifieri tiegħi. Busu malajr fuq ħaddej ta' wiċċu u ħallih ħadnek miegħu waqt. Ejjew aħna wkoll eżis semmija imbusu wiċċ Kristu u nħalluh iħaddanna miegħu. Kif qed tgħid tant tajjeb din il-qaddisa lill-oħta ċelin u llum qed tissuġġeriha lili u lilek. Tgħid Tereżin, inġarra pena l-aktar qawwi mhux biss meta nintebaħ li jiena nieqsa mill-perfezzjoni, imma l-aktar meta nħossni hekk. Dan jisboq kull tifħir li lili idejjaqni dejjem, it-tifħir kien idejjaq għal dil-qaddisa.
qegħdin fi 3 ta' Wissu u Pauline tajt. Staqsejta, x'għamilt biex ksibt paċi kbira illi qatt ma tidher titlifa? Weġbitni. Insejt li l-nifsi u qatt b'7 sabiex ma nfittex li l-nifsi qatt. Kont qiegħda ngħidilha li żgur li kellha titħabat ħafna biex saret perfetta, qalt li le mhux dan. Qalt li il-qdusija oħt ma tinsabx f'dan jew dak it-taħriġ. Tinsab fid-dispożizzjoni tal-qalb li tagħmilna umli u ċkejkna f'dirajn Alla, konxi mid-djufija tagħna u mimlija fiduċja sal-pont ta' kuraġġ fit-twemmin ta' tjieba ta' missierna tas-sema. Din il-qaddisa xi mument kellha xi kwistjoni waħda mis-sorijiet. B'mod l-aktar serju u ħelu fl-istess ħin, qalet lil Pauline ħanajdlek, b'qalbi fidi sa ngħidilek, jeħtieġ li narak qrib tiegħi fl-aħħar jiem ta' ħajti. Imbagħad daret lejn ħuta u qaltilhom, aħwa tiegħi, itolbu għal morda msejkna li qegħdin imutu kieku tafu minn xi ikollhom jgħaddu kemm jinħtieġ ftit biex jintilef is-sabar. Għandkom turu ħnina magħhom il-kol bla ma tħallu lil ħadd barra, qabel ma kontx nasal biex nemmen dan. Mument ieħor Pauline tajt, kont qiegħda nkellima dwar il-mortifikazzjonijiet li fihom tintuża xi għodda ta' penitenza, qalt li jeħtieġ li f'dan kollu noqogħdu lura għax ta' sikwit inkunu aktar qegħdin ninfittxu lilna nfusna milli kull ħaġa oħra. Oħt, il-ġlieda spiritwali hija ogħla mill-mortifikazzjoni korporali. Jien kull ma għamilt huwa dan. Bdejt nissielet miegħi innifsi fis-saltna spiritwali billi niċħat li l-nifsi f'ħafna sagrifiċċji moħbija u sibt il-paċi u l-umiltà f'din il-ġlieda li fiha ma fittixx xejn għalija. Imbagħad lilna t-3 ħuta konna qegħdin ħdejha qaltilna għandkom toqgħodu attenti sewwa u dejjem għal ħarsien tal-liġijiet. Wara xi żjara fil-parlatorju ħuti la tiqfux biex toqgħodu titħattu bejnietkom, għax jekk tagħmlu dan tkunu qiskom għadkom id-dar u ma tkunu iċċaħħattu f'xejn. U waqt li daret lejja is-suktat tgħid Pauline. Dan huwa tal-akbar siwi fuq kollox. Ftaqa waħda din il-qaddisa tniedet u qalet, kemm qiegħda tuġani l-ispalla żgħira tiegħi kieku tafu. Meta fittixna li nqedula xi ħaġa sħuna fuqha qaltilna le, ma għandkomx tneħħuli s-salib żgħir tiegħi. Smajniha semmija. Ma għandkomx tneħħuli s-salib żgħir tiegħi. Ejjew nitolbu. Ekku lil-mulej biex aħna wkoll bħal din il-qaddisa jirnexxielna naċċettaw is-slaleb tagħna bl-imħabba kif qiegħda tallimna. Jien nixtieq insellem u nirringrazzja lilek li kont magħna għal dan il-programm. Il-paċi miegħek. Near the altar in the chapel, I will pray by candlelight. Saint Teresa of the Roses, won't you kindly hear my prayer? Give your blessings to my sweetheart and the love that we both share.